5 xhur biss wara li kien sar mexxej tal-Partit Laburista, il-Prim Ministru Joseph Muscat beda jindirizza l-każijiet fejn persuni ħallsu t-taxxa żejda fuq reġistrazzjoni tal-vetturi. Ftit ta' xhur wara eluf ta' persuni ħonqu ċ-Ċentru Nazzjonali Laburista u t-toroq tal-madwar biex jagħtu d-dettalji tagħhom għal proċeduri kontra l-Gvern Malti, li dak iż-żmien kien Gvern Nazzjonalista. Persuni li l-kol kienu ngidmu minn din l-inġustizzja. Madankollu l-eks Ministru tal-Finanzi Tonio Fenech kien irreferi għal ħlas lura tat-taxxa fuq reġistrazzjoni tal-karozzi bħala gimmick. U allura qed jagħmel din il-gimmick? Iżda l-Partit Nazzjonalista mhux l-ewwel darba li rrefera l-inizjattivi u l-proposti tal-Partit Laburista bħala gimmick. Meta l-Partit Laburista kien ħareġ bil-pjan tiegħu tal-enerġija li se jwassal biex f'Marzu li ġej jorsu l-kontijiet tad-dawl u l-ilma, il-Partit Nazzjonalista kien irrefera għalih bħala gimmick. Dan huwa il-gimmick tal-millenju. L-eks Ministru tal-Finanzi kien prova wkoll jirredikola din l-inizjattiva tal-Gvern. U allura nerġa' ngħid illi il-bużieqa li bnew l-oppożizzjoni bil-kjuż qudiem id-dar ta' ħġieġ tagħhom tan-nies kulħadd jirreġistra. Il-Partit Nazzjonalista li dak iż-żmien kien fil-Gvern kien determinat li ma jagħtix lura l-ħlas tat-taxxa fuq reġistrazzjoni tal-vetturi. L-eks Ministru Tonio Fenech kien qal li din hija wegħda korrotta għax il-poplu ma kienx intolat għal dawn il-flus. Din hi korruzzjoni meta inti lin-nies taf li m'għandhomx dritt leġittimu għal xi ħaġa. L-eks Ministru Tonio Fenech kien saqsa li x'dan huwa l-obbligu tal-Gvern li jagħti lura l-ħlas tat-taxxa fuq reġistrazzjoni tal-vetturi. Illi il-Gvern għandu obbligu morali. Sa nerġa' ngħid, minn fejn jitwielet dan l-obbligu morali? Il-Gvern! Il-Partit Laburista meta ġielet fil-Gvern beda jaħdem sabiex jingħataw lura t-taxxa żejda mħallsa fuq revużjoni fil-ħlas tat-taxxa. Fil-fatt il-Gvern ħabbar li se jħallas lura l-VAT fuq reġistrazzjoni tal-vetturi bejn Mejju tal-2004 sa Diċembru tal-2008 biex bekk fl-ewwel xhur tal-leġislatura diġà beda jwettaq wegħda elettorali oħra.